Xahar wara li l-Gvern ippubblika riforma fil-liġijiet li jirregolaw l-użu tal-kannabis, il-Partit Nazzjonalista għadu mingħajr pożizzjoni. Dan riżultat ta' qasma oħra fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li waslet biex f'numru tal-laqgħat tal-grupp ma nstabitx pożizzjoni komuni. Nies viċin il-kap tal-Partit Nazzjonalista qed jgħidu li minħabba li saru dikjarazzjonijiet favur mal-Avin Malta, issa l-kap ma jistax imur lura minnhom. Id-dikjarazzjonijiet li issa tefgħu lill-Kap Nazzjonalista f'Morsa saru fuq il-parir ta' Chris Pereġin, is-sit tal-Avin Malta li hu wkoll strateġista Bernard Grech. Il-messaġġ ċar li issa l-Partit Nazzjonalista għandu jdieħ marbutin u jrid bil-fors jivvota favur. Dan għalkemm diġà kien hemm deputati li fil-miftuħ tkellmu kontra r-riforma fosthom il-Viċi Kap David Agius u d-deputati Chris Said u Marija De Guara. Pożizzjoni li hija skomda l-kollox għal kap Bernard Grech, tant li fl-aħħar ġimgħat il-Partit Nazzjonalista evita li jibgħat deputati fuq numru ta' programmi li kienu ser jiddiskutu is-suġġett, fosthom anke fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Mistoqsi l-erba filgħodu dwar x'inhi l-pożizzjoni tiegħu, Bernard Grech issa qat lura milli jesprimi ruħu pubblikament. Grech, il-ġimgħa d-dieħla tibda diskussjoni fil-Parlament dwar il-liġi tal-kannabis, però inti dwar din għadek bla pożizzjoni. X'inhi l-pożizzjoni tiegħek dwar din il-liġi kif proposta, favur jew kontra? Din domanda kolli saqsejti li madwar 4-5 darbiet għedlek li fil-Parlament se jkun hemm il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista, il-Partit Nazzjonalista jitkellem fil-Parlament. Il-mistoqsija li segwiet kienet naturali, la darba sejjaħtilna biex nistaqsuk, nippretendu li twieġeb, iżda Bernard Grech kien skomdu għall-aħħar jgħid x'inhi l-pożizzjoni tiegħu. Jekk ma ssirx fuq il-mikrofon laqqas fitri, issir fil-Parlament u hemmhekk se jkun hemm il-pożizzjoni. Għandha dritt tistaqsi, għaliex ma tix tagħmel l-opinjoni tiegħek ċara. L-attakki ħoroġ fuq min ma jaqbilx miegħu dwar l-abort u d-dikjarazzjonijiet dwar il-valuri tradizzjonali demokristjani huma mod ta' kif Bernard Grech qed jipprova jappella mad-deputati tiegħu li jinsabu lesti jivvutaw kontra liġi tal-kannabis. Fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista fetħela tabla ħabel b'dan l-argument li hu parti mid-deal intern li qed joffri hu. Dak li jkun jibes mal-pro-choice biex ikun jista' jivvota favur il-liġi tal-kannabis kif qed jgħidulu grupp żgħir fil-Partit Nazzjonalista. Dan meta hu ċar li l-maġġoranza hi kontra. Iżda bħalissa dan id-deal ukoll għadu flajru u għalhekk mal-ġurnalisti qed jevita għal kollox it-tema tal-kannabis. Dan tant li meta mistoqsi dwarha qabad jitkellem fuq kollox barra fuq dak li staqsejnieh. Fil-Parlament. Għaliex mhux hawn qed nagħmelek il-mistoqsijiet jien. Le qed nagħmelek il-mistoqsijiet ma għax tagħmelek il-mistoqsijiet tinkwetan. Il-Parlament. Għaliex, Dr. Grech kollox il-Prim Ministru. Taqbel mal-Viċi Kap taqbel mal-Viċi Kap tkellem kontra l-liġi tal-kannabis. Meta jien Taqbel ma' David Agius tkellem kontra l-liġi tal-kannabis fil-programm. U l-Prim Ministru Wieġbek dwar il-kannabis, Dr. Grech. Baqa' jinsisti Jidher li skomdu fuq. Jidher ċar li skomdu Joseph Muscat jibqa' jaħrab. Għaliex skomdu fuq. Għaliex skomdu trina l-pożizzjoni tiegħek. Jab tal-oppożizzjoni inti. Fl-aħħar ġimgħat Bernard Grech għamel dikjarazzjonijiet konfliġġenti dwar is-suġġett, saħansitra lanqas kien jaf affarijiet bażiċi bħal fatt li kienet ippubblikata white paper diversi xhur ilu. Mhux kif għamel dak gvern rigward il-kannabis laqqas white paper ma ħareġ. Din id-dikjarazzjoni wkoll kienet nislitlu kritika kbira għax għal darb'oħra dher li mhux preparat u ma jafx x'inhu jgħid.